Il-temp imħawwad ma qatax qalb il-membri tal-kooperattiva tal-minibasis li minflok sempliċiment jagħtu donazzjoni għall-karità, iddeċidew li jinżlu jomu taxbiex biex jiġbru l-fondi. Lan kien li jinġabru flusa l-laqda Puttinu Cares li tgħin l-itfal morda bil-kanċer. Peress li 2012 sa tkun is-sena tal-kooperattivi wkoll aħna peress li aħna kooperattiva biex nuru solidarjetà wkoll ma forsi minn inqas ix-xhur jgħat minna. Ġiet l-idea li nagħmlu di l-qabża l-baħar. Kollox kienu 18 li niżlu jomu minkejja l-kesħa u anke x-xita. Tkellimna mawħut minn dawk li kienu niżlin jomu qabel u wara li niżlu. Kiesa, tinħossu kiesa, ma aħjar naqbesux tgħin l-itfal. Esperjenza l-ewwel darba, naħseb nerġa' nagħmilha. Le, kontent ħafna, laqas fis-sajf ma mornhom jiena. Imma llum għamil sfida. Forna xiena. Kalkan sfat ħafna. Għal da xar deċembru kien da xej kiesa, forra rejna solidarità tagħna, għal dawk it-tfal, għal nies li huma xorti għati nqas minna. U għad jess sabiħ, aħna xufija tal-minibasis, u rrid nagħmlu xi ħaġa speċjali. U inti ħriġ bl-idea? Jiena ħriġ bl-idea, jiena kont li ħriġ bl-idea għall-ewwel darba. Din kienet l-ewwel darba li ġiet organizzata din l-attività mill-kooperattiva u fiha nġabru 380 euro. Il-kooperattiva tal-minibasis se tkun qed iżżid l-ammont miġbur għal 1000 euro. Mal-membri tal-kooperattiva naqdu wkoll persuni li semgħu fuq ir-radju b'din l-attività u li wkoll taw donazzjoni għal dan l-annobli.